Nhar il-ħamis 9 ta' frar fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista se ssir diskussjoni interessanti dwar il-pensjoni kif ukoll l-età tal-irtirar. It-taħdita li hija organizzata minn nisa laburisti se tibda fis-6 ta' filgħaxija u hija miftuħa għal kulħadd. Matul din il-laqgħa se jkun hemm preżenti s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Mark Musu, kif ukoll Helena Holland li tmexxi il-programm Ġemma. Il-President tan nisa Laburisti Nikita Zammit Alamango tkellmet ma' One News dwar kif din l-attività se tiġi diskussa fost affarijiet oħra l-importanza li wieħed jaħseb minn qabel għal pensjoni u l-età tal-irtirar. Se nkun qed nitkellmu fuq il-pensjonijiet u l-età tal-irtirar, forsi wieħed meta jitkellem fuq pensjoni jaħseb u jabbina aktar għal meta wieħed jikber jkollok dak il-50, 55, però tajjeb illi naħsbu wkoll fil-preżent biex fil-futur mbagħad il-pensjoni tkun sostenibbli. X'nista' nagħmel jiena lillum għandi 33 pereżempju biex naħseb u jkolli pensjoni aħjar. Wara se nkun qed niddiskutu flimkien ma' Mark Musul huwa s-Segretarju Permanenti f'dan il-Ministeru u Helena Holland li wkoll tmexxi l-programm Ġemma fejn jidħol il-budgeting pereżempju tal-familja u kif wieħed għandu jagħmel forsi affarijiet li ma tantx niddiskutu, kif wieħed għandu anke jqassam l-inkam tiegħu. U nixtieq li nara taħlit anke fl-udjenza żgħażagħ anzjani nisarġel l-eventi hemm miftuħa għal kulħadd se tkun nhar il-ħamis 9 ta' frar ġewwa l-kwartieri lejlet festa u allura nittamaw li jkollna anke preżenta ta' udjenza tajba.